Zidiet fil-prezzijiet ta' ċilindri tal-gass. Fis-qarrija maħruġa l-erba' wara nofsinhar, il-Liquigas ħabbret prezzijiet ġodda għaċ-ċilindri tal-gass. ċilindru tal-10 kili ogħla bi 30 ċentesmu u issa se jkun qed jinbih għal 14 euro u 30 ċentesmu. Iċ-ċilindri ta' 12 u ta' 15 il-kilo li huma l-iktar ċilindri użat mill-familji Maltin u Awċin olew b'40 ċentesmu. Ċilindru ta' 12 il-kilo issa se jinbih għal 17 euro u dank ta' 15 il-kilo se jinbih għal 20 euro u 80 ċentesmu. Min-naħa l-oħra ċilindri tal-25 kilo li fost oħrajn jintużaw ħafna mir-ristoranti u mill-lukandi olew b'euro u 10 ċentesmi. Bil-konsegwenza li ċilindru ta' 25 kilo issa se jkun qed jiswa 32 euro u 10 ċentesmi. Dawn il-prezzijiet kienu approvati mill-Awtorità Maltija għar-Riżorsi. Liquigas qalet li d-distributuri ta' ċilindri mhumiex awtorizzati jitolbu prezzijiet ogħla minn dawk imħabbra.